Id-direttur Bulgaru tal-films Javor Gardev, popolarissimu rebbieħ ta' diversi premji, għadu kemm temm xogħlu għaw Malta fejn kien qed jaħdem fuq il-film Russu Ikarja. Dan huwa film tal-fantaxjenza, ambjentat fl-2027, meta d-dinja għamlet progressi kbar fil-ġenetika u l-mewt saret impossibbli. L-imħuħ wara dan il-film inġibdu lejn Malta grazzi għal faċilitajiet uniċi tal-Film Studios fil-Kalkara. Effetti speċjali inġibdu fl-studios bħal effetti tal-ilma. Wara diskussjonijiet mal-Kummissjoni għal-Films inġibdu xeni f'postijiet oħra madwar Malta u Għawdex, fil-waqt li kienu ħaddiema Maltin li bnew xeni futuristiċi fuq istruzzjonijiet ta' esperti fid-disin. Min barra Javor Gardev li rebaħ it-titlu tal-aqwa direttur fl-2008 waqt il-Moscow International Film Festival, ġew f'Malta atturi rinomati Russi u l-band Ingliża The Tiger Lilies li ġibdu filmati li se jakkumpanjaw mużika għal-film hawn Malta. Din mhux l-unika produzzjoni kbira li riċentement użat il-faċilitajiet tal-Kalkara. Kien hemm ukoll produzzjoni tar-Raj bl-isem Kiedlo għal Mare li rat lil Beppe Fiorello bħala protagonist.